Iż-żewġ unions tal-edukaturi, il-Union tal-Għalliema, l-MUT, u l-Union tal-Edukaturi Professjonisti, il-UPE Voice of the Workers, fi stqarrijiet separati sellmu lill-edukaturi kollha li jeżerċitaw il-professjoni tagħhom fil-Gżejjer Maltin fil-Jum Dinji tal-UNESCO iddedikat għalihom. It-tnejn li huma saħħu kif minkejja li din hija ġurnata ta' ċelebrazzjoni għall professjoni madwar id-dinja, wieħed ma jistax ma jinnutax l-isfidi kbar li qed jaffaċċjaw l-għalliema f'pajjiżna fi żmien ta' kriżi li mi faċli xejn għalihom. It-tema tal-MUT għal din il-ġurnata hija għalliema żgħażagħ il-futur tal-professjoni, b'referenza ċara nuqqas kbir ta' għalliema ġodda żgħażagħ li qed jesperjenza s-settur, meta dawn lanqas qed jingħataw żieda fl-istipendju biex jikkumpensaw għall-ispejjeż li jonfqu fit-teaching practice. Minn professjoni rispettata ħafna bi professjonisti apprezzati li jservu ta' idoli għal żgħażagħ oħra, il-Gvern qed jispiċċa jweħħel fl-għalliema fil-falliment tiegħu tas-sistema edukattiva. Fost il-problemi li qed jesperjenza s-settur edukattiv kawża ta' żbalji konsekuttivi tal-awtoritajiet lokali, l-MUT semmiet in-nuqqas ta' riżorsi meħtieġa bħal sempliċement laptop kawża ta' dewmien fi proċessi ta' procurement u fin-nuqqas ta' sigurtà fl-iskejjel u superviżjoni fuq it-trasport tal-istudenti, deskritta bħal eżerċizzju biex il-Gvern jifranka l-flus. Min-naħa tagħha, il-UPE irringrazzjat lill-edukaturi tax-xogħol imprezzabbli li jagħmlu ta' kuljum mal-istudenti minkejja li x-xogħol tagħhom mhuwiex apprezzat mill-Gvern bosta bibi magħluqa f'wiċċhom. Quddiem dan, fakkret kif l-edukaturi qattaw mijiet ta' sigħat il-bogħod minn familthom biex iħejju l-lezzjonijiet tal-istudenti minn qabel barra l-ħin tax-xogħol. Il-Union saħqet kif l-edukaturi joffru wens lill-istudenti tagħhom meta jkunu minsija mis-soċjetà kollha u kif ġieli anki jipprovdu ikel u xorb minn butom lill-istudenti li ma jkollhomx kolazzjoni mħejji mill-ġenituri tagħhom. Il-UPE raddet ħajr ukoll lill-edukaturi li b'vokazzjoni jgħinu lill-istudenti bi bżonnijiet speċjali sabiex ma jaqgħux lura fis-soċjetà u lill-edukaturi għawċin li ta' kuljum xemx jew xita jaqsmu l-fliegu sabiex jgħallmu lill-istudenti Maltin.